Ir-rappreżentant tal-Gvern ta' Tripli Hussein Muzrati sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet fl-Ambaxxata Libjana f'Malta li matula qal li l-Gvern Malti għandu jżomm in-newtralità fil-kwistjonijiet politiċi li għaddejjin fil-Libja. Muzrati kritika l-Gvern Malti tal-li skontu qed jirrikonoxxi l-Gvern ta' Tobruk wara li l-Qorti Kostituzzjonali Libjana xogħliet il-Parlament taħt dan il-Gvern. Kemm l-Unjoni Ewropea kif ukoll in-Nazzjonijiet Magħquda jirrikonoxxu l-Gvern ta' Tobruk. Ma' News il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella stqarr li pajjiżna qed jimxi ma' direttivi. Il-Gvern Malti ġie ggwidat u mexa eżatt fuq il-linji gwida u fuq il-pariri tal-Ġnus Magħquda u anke tal-Unjoni Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam mal-mod kif wieħed jiddilja mal-Libja. Sa nhar l-Erbgħa li għadda numru ta' Libjani nġabru quddiem l-Ambaxxata Libjana u pprotestaw kontra Hussein Muzrati. Sostnew li huwa Muzrati li ma jridx iċedi postu lir-rappreżentant tal-Gvern ta' Tobruk. Il-Ministru Vella stqarr li allegazzjonijiet ta' nuqqas ta' newtralità iġibu magħhom konsegwenzi. Ġaluna li nażlu huma stess. Kieku ma kienx hekk kieku id-diplomatiċi tagħna li kellna ġo Tripli ma kinux nixbduhom lura. Ġbidnihom lura speċifikament u imħabba l-fatt li kienu pressati minnaħa biex nikkonoxxu gvern u minnaħa l-oħra biex nikkonoxxu gvern ieħor. Minkejja li kien pressat minn protesti biex iwarrab, Hussein Muzrati stqarr li m'għandu ebda data ta' skadenza jew intenzjoni li joħroġ mill-ambaxxata. Ir-rappreżentant tal-Parlament ta' Tripli, Hussein Muzrati, allega li f'Malta ġew miżappropjati flus il-poplu Libjan u li nsterqu żewġ karozzi mill-ambaxxata f'Malta. Għalhekk iddikjara li l-ambaxxata tinsab f'taħdidiet ma' kumpanija legali Maltija u qed tikkonsidra tieħu passi legali fil-konfront tal-Bank BOV. Sostna li ż-żoni Libjani mmexxija mill-Gvern ta' Tripli huma siguri. Esprima wkoll ix-xewqa li jiddialoga mal-Gvern Malti għal dan il-Ministru George Vella għalhekk. Jekk il-guidance tal-ġnus Magħquda jgħidulek tagħmilx kuntatti, taċċettax ittri, tirrispondix korrispondenza mill-Gvern ta' Tripli, tobdi u tagħmel hekk. Il-bla qed tgħid iva u laqqas le, jiena qed ngħid aħna qegħdin nimxu korrettament skont kif jiddettaw dawk il-guidelines.